Il-ġenituri ta' tifel li ftiġi matilu der fil-mati jagħti daqqietta ponnosi li t-tifla tal-iskola medja tan-naxxar li tagħmel parti mill-Kulleġġ Marija Reġina se jkunu qed jitrasqu l-qorti. Dan sostnietu l-Ispettur Gabriel Gatt f'intervista ma' One News. Dan l-istazzjoni huwa infurmat ukoll li t-tifel huwa wieħed minn bosta tfal li allegatament deru filmati fil-qawra, armati biskiken u intimidaw ir-residenti. F'intervista ma' One News l-Ispettur Gabriel Gatt qarret li l-ħidma sabiex jitrasqu l-ġenituri tat-tifel l-qorti, bdiet mill-mument li ħareġ il-filmat fuq il-medja soċjali hekk kif il-pulizija bdiet tinvestiga. Wara li bagħatna t-tfal kollha bil-ġenituri tagħhom, ħarġu iktar każijiet waqt li tinkellmu l-istess tfal. Li jkunu vittmi huma stess u sirna nafu biktar tfal, biktar minuri fejbatna lihom ukoll u kellimnihom rigward l-inċidenti li kienu qed jinqalgħu. L-Ispettur Gatt spjegat kif ix-xogħol tal-pulizija dwar il-bullying jinvolvi wkoll miżuri ta' prevenzjoni. Niltaqgħu ħafna ma' NGOs u stakeholders li jiġu magħna ġewwa l-iskejjel biex flimkien nitkellmu ma' daw iż-żgħażagħ ukoll. Hemm l-Aġenzija żgħażagħ naħdmu ħafna magħhom, bħalissa qed naħdmu ħafna mal-FSWS biex insibu soluzzjoni waħda komuni għall-iskejjel kollha biex inkun nistgħu nkellmuhom u mmorru nagħtu ħafna attenzjoni lil dawn it-tfal. L-Ispettur Gatt stqarret ma' dan l-istazzjon kif jekk dawn il-problemi feta żgħira ma jiġux indirizzati, ikun hemm possibilità akbar li jġiru n-nisa ta' għada ixelfu difrejhom mal-ġustizzja. Hija għamlet appell biex in-nies jirrapportaw kwalunkwe tip ta' bullying. Jiena nappella biex min jaf jew min għaddej minn dan it-tip ta' bullying jagħmel dejjem rapport l-assa. Llum il-ġurnata kif għedna hemm il-community policing barra fit-triq, il-pulizija tafhom jafu minnu, għandhom mobile number apposta provdut, l-importanti li javiċinawna biex inkun nistgħu ngħinuhom.